meta jkun qed joqrob Ottubru, ħafna min-nies jerġgħu jibdew jissettiljaw naqra fil-ħajja aktar normali. Jirritornaw mill-holidays, it-tfal jissettiljaw l-iskola, u daw il-ħafna affarijiet li iktar isiru normalment fi żmien il-ħarifa x-xitwa insomma. U kif tafu intom, it-tfal ma ngħidulhomx u issa lajlek hawn miegħi fis-sajf ibqa' miegħi ta' tmur skola dis-sena. Le, għandhom ħinijiet fiex inkunu l-iskola. U mbagħad pereżempju jkun hemm ħin li jmorru xi sports jew xi privat. U aħna rridu nagħmlu l-istess ħaġa. Jekk għalina hija importanti illi nkunu b'saħħitna, li nidru sew, li niffunzjonaw sew, illi aħna nixjieħu tajjeb għax kulħadd jixjieħ, anke minn għadu żgħir, qiegħed bil-mod jixjieħ sewwa. Aħna nixjieħu nibqgħu nħossuna tajbin, nibqgħu nistgħu nkunu anke ta' servizz għall-familjari tagħna u għall-bżonnijiet tagħhom. Aħna rridu naraw ukoll illi kif it-tfal għandhom ħin partikolari li fih imorru l-iskola u fih imorru jagħmlu affarijiet oħrajn. Aħna jkollna ħin partikolari fiex ħin nagħmlu l-exercise u fiex ħin nippjanaw naqra lill-lifestyle tagħna, speċjalment fejn jidħol l-ikel. Tajjeb għax dak l-iktar li ħajafsu li ħanafas fuqhom, sorry illum f'dal video, l-ikel u l-exercise. Imbagħad importanti wkoll ma ninsiex it-tielet wieħed li huwa l-irqad. L-irqad m'hemmx għalfejn nerġa' ngħidlek jien kemm importanti illi tiddedikalu bejn 6 u 8 sigħat kull lejl għax dak l-investiment ta' ħin huwa letteralment investiment. Bħalma inti stajt tiżra ċertu flus, xi bond sajbin, xi stock sajbin jew inkella fil-favorit tiegħi u ta' ħafna fil-cryptocurrency bit-tama illi daw il-qudiem isiru aħjar. Tajjeb, hekk ukoll meta inti tinvesti il-ħin tiegħek fl-irqad, awtomatikament inti ħassibhom mhux biss għall-għada għax ħad tkun mimli enerġija iktar pożittiv jew pożittiva, ħajkollok inqas leblieba ta' ikel, ħajkollok inqas cravings allura. U apparti minn hekk imma anke ħassibhom għal ġid ta' saħħtek in ġenerali dak is-seba' bejn 8 sigħat illi ħadd investi fl-irqad ta' kull lejl. Imma ħarġa naqbad mal-ewwel tnejn. Semmejna li kellu l-exercise kemm importanti li ndedikaw ħin għalihom. Naf ħafna familji pereżempju li jgħidu ara jiena nqum nipprepara l-ikel kmieni filgħodu. Tajjeb, inkun għal-kwid dak il-ħin il-mobile mhux idoq nipprepara l-ikel għalija u għall-familja biex ma jkollix skużi li meta nasal mix-xogħol ikolli insib xi ħaġa ta' malajr u normalment tkun xi ħaġa li mhix daqshekk ideali la hija fast food. Insomma, issa fuq di ħanti komparir ieħor tax tistgħu tagħmlu anke għal min anke huwa maġġel ħafna fejn jidħol l-ikel. Hemm min jgħidli isma' jiena l-aħjar li nagħmel huwa li malli nqum naqbad ikolli kollox preparat, ilbist il-ħwejjeġ u tlaqt għall-exercise. L-ewwel ħaġa filgħodu. Kif insellem minn hawn ħafna membri New Better Life illi jew jiġu magħna innaxxar jew inkella mid-dar tagħhom stess jagħmlu session kmieni filgħodu fis-6:20 jew fis-6:05. Daw ikunu nofsija kollox dejjem ikun hemm coach Maltija jew Malti illi ħajuruna x'ħan nagħmlu kif nagħmluhom u jduru magħna biex hawn li qed nagħmluhom sew tajjeb u nagħmluhom f'ambjent fejn ħassib nies li huma simili tagħna. Għaldaqstant huma nies illi fil-maġġoranza assoluta għandhom familja, għandhom xogħol illi jridu jiddedikaw il-ħin għalih ukoll, allura ma tantx għandhom ħafna ħin x'jaħlu. Fil-fatt, ħafna min-nies anke jużaw is-servizz wara ta' showers, changing rooms, etc. fejn hemm 12 nisa u 12 għall-irġiel, ħalli wara jibqgħu sejrin ix-xogħol jew għall-qadja li jmisshom, etc. Mela dik hija idea wkoll ta' kif inti ħadd utilizza filgħodu jew għall-ikel jew inkella għall-exercise. Imbagħad hemm min jgħidli jiena nsib komdu illi l-estate kemm stajt affarijiet mid-dar filgħodu pereżempju l-faċenti tad-dar. Imbagħad għal-mod tal-kelma ord ngħid li kell favorit tiegħi minn x'imkien. Aħna personali nissuġġerixxu lil Plan H, daw Plan H, apparti li għandhom ħafna programmi minn fejn tista' tagħżel. Allura hemm għal min pereżempju bħalma nirrakkomandaw nagħżel fil-fatt jiena stess, hemm min jagħmel għal high protein program, hemm min jista' jagħżel xi vegan, vegetarian, keto program, dak taraw intom. Però Plan H li jagħmlu apparti li jikkreaw riċetti differenti u issa saħansitra qed jikbu bil-labels kull item, kull ikla li għandhom qed jikbu kemm fiha kaloriji, kemm fiha carbohydrates, proteini u fats. Ħalli inti tkun taf tal-inqas gramma x'inti tikol u x'inti tagħmel, tajjeb. Apparti minn hekk ikun dejjem varjat dan, mela inti m'għandekx għalfejn dejjem tikol l-istess. Dik issue ta' ħafna nies jgħidu li dejjem nispiċċa nsajjar l-istess. Kif taqbiżli? U nafu aħna illi irridu nsibu sistema illi kapaċi nżommu għattul ta' żmien, mela jekk ħataqbiżli nikol l-istess.
Skużawni jekk ma tantx qed tisimgħuni għax ħafna riħ qed nipprova nsib naqra l-ken, insomma. Aħna rridu nsibu sistema illi tkun varjata biex nibqgħu nżommuha għat-tul ta' żmien. U għal daqstant xi servizz tal-ikel bħalma nirrakkomandaw aħna ta' Plan H jista' jibqa' jtik dik il-varjetà wkoll. Issa, għal min jippreferi għaliex le jipprepara l-ikel mid-daru, l-ewwel ħaġa, l-ewwel parir li ntikom huwa l-ewwel nikklirjaw dak li għandna d-dar. Mela, ejjew neħilsu minn dawk l-items illi nafu li mhux se jgħinuna. Jien naf pakketti, affarijiet proċessati, eċċetera. Tajjeb, mhumiex tajnuna, affarijiet daw tal-vażetti. Mhux ħantikom ħafna idejat u ismijiet, imma daw li qisek qatt ma taralhom il-qiegħ, sa ma mbagħad wara li tkun kważi spiċċajt tara naqra kemm kilt minnu dan. Dawk l-affarijiet tal-vażetti tihom lil food bank tajjeb hawn min għandu l-ġuħ anke hawn Malta stess ngħadduhom lil food bank għax dak li kell jista' jagħmel ħafna iktar ġid lilhom illi għandhom bżonn jieklu milli aħna li dak li kell għalina huwa żgur żejjed tajjeb. U qed nassumi li inti wieħed minn daw il-persuni għax jekk qed tara dan il-video probabbilment qed taraħ minn xi mobile jew tablet jew computer u għal daqstant sa dak il-livell bażiku ta' ikel qed nassumi li għandek żgur. Ġifieri minn hawnhekk nawguraw il-ġid u s-saħħa lil kulħadd kif dejjem ngħid tajjeb. Issa, mela, il-preparamenti, ir-rutina, ix-schedule, mela ejja ngħidu illi filgħodu għal-mod tal-kelma għamilt l-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu ħanġib eżempju hekk jiena. Tajjeb, u mbagħad wasalt ix-xogħol u forsi ort ngħid l-ikel, whatever, tajjeb, wasalna d-dar u issa ħanippreparaw l-ikel pereżempju għall-bqija tal-ġurnata għax pereżempju jiena ħanivvinta ort ngħid għall-lunch biss għal-mod tal-kelma qed inġib eżempji differenti biex nipprova dawk il-ħafna sejl nisma' ta' kuljum b'xi mod jew ieħor joqtu anke daqsxejn lilek ta' forsi tħossok daqsxejn iktar tirrelata ma' xi waħda minn dawn l-eżempji li qed insemmu. U issa tajt imma x'ħansajjar. Mela wara li klirjajna il-kabord, kemm huwa tajjeb illi naraw illi pereżempju fil-weekend jew inkella ma nafx online xi ħaġa, inti stokkjajt fil-friġġ u fil-freezer tiegħek il-proteini. Mela pereżempju qed nitkellmu fuq xi laħam abjad, xi ftit laħam aħmar, forsi ħut, għalfejn. Għax ma nafx taqbilx miegħi, imma carbohydrates u fats bħal ngħidu aħna l-mod tal-kelma jekk ħanamel jien naf xi patata, jekk jiena rrid nażel xi frott, xi lews, xi ġews, dan huwa iktar faċli li ssibu milli ħassib isu minn kwalunkwe postijiet il-proteini. Alright, tista' tieqaf x'imkien tiġuni f'moħħi ħwienet illi tgħidlu għamil li chicken breast pereżempju u jagħmlilek dak il-ħin. Però ħafna drabi irridu noqogħdu attenti li ngħidulhom aħna xi jżidilna u x'ma jżidilniex jew inkella jrid ikun restorant. Waqt li dawn l-affarijiet bħal pereżempju l-frott, il-lews, il-ġews u dawn l-affarijiet li xorta huma naturali u huma sorsi ta' carbohydrates fejn jidħol il-frott. U ta' xaħmijiet tajbin apparti anke ta' ftit proteini u ftit carbs bħal lews u l-ġews nistgħu nsibuhom prattikament minn kwalunkwe grocery. Allura l-importanti li fil-bażi tagħna id-dar normalment għal ħafna nies għandna il-proteini. Ħalli aħna kemm riġna li kell mill-freezer pereżempju jew inkella idealment mill-friġġ jekk ħallejni jittowja minn filgħodu, tajjeb, ħalli imbagħad once li qegħdin id-dar nistgħu nibdew insajru dak l-aktar ikel illi ħajjejna fil-proċess. Għax wara kollox, mhux għax jiena xi xef jew għax jiena nifhem li ma ikel huwa l-aħjar toma, jiena qed nispjegalkom dwar dak l-iktar ikel illi ħajjejna għat-toning għal-metabolizmu illi dan by the way jifisser għax issa jibda tilaw nieżel ta' jibda jsemmiħ kważi kulħadd għal-metabolizmu. Il-metabolizmu mhuwiex kemm il-darba immur it-tojlitta biex nagħmel number 2 dik ħmerija. Tajjeb, il-metabolizmu huwa ġismi kemm jaħraq kaloriji. Mela jekk jien għandi iktar metabolizmu għoli, ġismi qed jaħraq aktar kaloriji. U mhux vera ma ħadd li għandu l-metabolizmu rieqed jew mejjed, meta jkun rieqed jew mejjed għax il-persuna tkun mejta, laqas rieqda għax anke reqdin biex aħna nibqgħu nieħdu nnifs il-qalb għadha qed tħabbat u l-funzjonijiet l-oħrajn li jkunu għadhom għaddejjin waqt li aħna reqdin dak ukoll jużaw il-kaloriji. Tajjeb fil-fatt tajjeb tkun taf illi aħna għandna baseline jgħidulu ammont ta' kaloriji
illi aħna għandna bżonn anke jekk qegħdin sempliċiment minn dudin jew qegħdin bil-qiegħda. U mbagħad għandna bżonn ammont ta' kaloriji illi nużaw aħna u nagħmlu affarijiet sempliċi, pereżempju jiena niċċaqlaq jiena nimxi naqra l-emmula u nferferidi ukoll qed nuża l-kaloriji. Kif tafu daqsi u aktar minni, l-aktar li mbagħad tinduna u tħossok li qed tuża kaloriji u meta tagħmel l-exercise. U kemm hawn minna li qogħdu jgħidu pereżempju jiena iż-żaq l-aktar nixtieq naħdem fuqha issa. Alright, nifhem il-kunċett illi dak li jkun jixtieq jixxejpja l-aktar fejn jara li għandu xaħam. Però tajjeb ngħidlek illi biex jinħaraq dak ix-xaħam u fejn hu l-aktar li rridu nużaw huma dawk il-body parts fejn għandna l-akbar muskoli, speċjalment mill-ħibs l-isfel, ġifieri fis-saqaj. Għax iktar mal-muskoli ikunu kbar, aktar għandhom bżonn kaloriji, aktar jużaw enerġija. U għal daqstant, jekk aħna maħniex qed niklu iżejjed, dik l-enerġija li għandu bżonn ġismek, apparti li tajtilu mill-ikel, ħatkun inti qiegħda iġġiba mix-xaħam illi għandek storjat. Tajjeb, mela iva, għalhekk anke pereżempju aħna New Better Life, wieħed mill-iktar partijiet tal-ġisem illi nużaw kważi f'kull session, mhux dejjem ta' ma kważi, huma s-saqajn. Għax nafu illi għall-investiment ta' ħin li ħaddihom dawn l-eżerċizzji ta' saqajn ħajatuk the best return for your buck jgħidu. Iġifieri għal ħin li investejt f'exercises ta' saqaj, ħatiħu aktar benefiċċji milli kieku l-istess ħin użajtu pereżempju jien naf tagħmel is-sit-ups u l-crunches. Tgħidlek ħsiena, il-crunches pereżempju ngħidlek le, kollox għandu postu, imma jekk l-għan ewlieni tiegħek l-ewwel u qabel kollox huwa li taħraq ix-xaħam, mela hemmhekk l-aktar li trid tuża huma l-akbar muscles ta' ġismek. Bħal pereżempju kif semmejna is-saqajn, mbagħad hemm id-dar, għandek ħafna muscles kbar, is-sider, hemm diversi muscles ukoll, tajjeb. Imma l xejn inħlew dan il-punt tiegħi li qogħdu nagħmlu ħafna crunches għax minna lina ħanġibu lebs, tajjeb, jew xi zaq ta' barra minna u xi zaq ċatta bil-linji, meta fil-verità nafu li l-qofol huwa illi aħna biex jibdew jidru dawk lebs irridu naħarqu x-xaħam li qed jattihom. U di ma tantx nitkellmu fuqha, u jiena wieħed minnhom stess li ta' min nerġa' nispjega din. Biex aħna jidru l-abdominals, biex aħna jidru l-linji f'żaqna pereżempju, irridu naħarqu x-xaħam illi qiegħed jattihom. Mela l-aktar importanti huwa li jintilef ix-xaħam. U ħanerġa' ngħid jintilef ix-xaħam l-aktar fil-każ tal-exercise tajjeb għax ovvjament hemm l-ikel ukoll, fil-każ tal-exercise billi nużaw daw il-muscles il-kbar illi għandna. Issa però ħadd boring jekk jiena dejjem nagħmel l-istess ħaġa. Allura kemm importanti illi aħna nagħmlu exercises sessions differenti. Ħanerġa' nsemmi x'nagħmlu aħna pereżempju day by day naħdmu fuq body parts differenti, ikun hemm mużika differenti, stili ta' exercise differenti, biex apparti illi il-membri tagħna ma jkunux jafu eżatt xi jmiss, dik diġà inti isek tgħid min jaf xi jmissna llum, min jaf x'ħanamlu llum, tkun iktar looking forward bla ma trid. Ġismek għandu bżonn din il-varjetà biex hu ma jaddattax b'tali mod illi qisu staġna. Immaġinaw ħaġibilkom eżempju, it-tfal tagħna l-iskola jgħalmuhom dejjem it-table tal-1 u t-table tat-2. Once li talmuha u mbagħad saru jafuha bl-amment jibqgħu jsaqsu ilhom. X'ħaj jibbenefikaw da tfal, x'ħaj jitalmu ġdid. Kull ma ħajjeħdu għara kemm jimbrava nafa bl-amment it-table tal-1 u tat-2, imma issa ma talmu xejn. Kemm huwa aħjar li once jitalmu tal-1 u tat-2 jibdew jitalmu anke tat-3 tal-4, eċċetera. Ġisimna l-istess, irid dejjem ivarja, irid jagħmel dejjem progress, eċċetera. Fil-fatt, anke lill-membri tagħna ħobb infakkarhom jien, isma' jekk dal-exercise partikolari taf li tista' terfa' fih aktar weights, importanti għax mhux kemm tagħmlu tajjeb biss li jgħod, però trid tipprova ssib dak il-fine line jgħidulu bl-Ingliż illi qed nagħmlu tajjeb waqt illi qed nagħmel ir-reżistenza ideali. Jiġifieri jekk jiena dal-moviment sempliċi tajjeb nista' nagħmlu bil-5 kg b'mod komdu, ħaniprofa nagħmlu bis-6, bis-7 u bl-8 għax jekk nibqa' nagħmlu tajjeb il-moviment
Tajjeb, dik il-qofol jekk nibqa' nagħmlu tajjeb il-moviment, awtomatikament ħajkun ifisser illi ġismi issa jrid jadatta għal stimolu ġdid, għal effert iktar. U hemmhekk fejn ikompli jsir il-progress, għax jekk nerġa' nirrepeti, jien ħanibqa' nagħmel l-istess ħaġa ġurnata wara l-oħra minkejja li huwa ħafna ħjar milli kieku bqajt bil-qiegħda jew minn dut jew riqed biex ma nifhmux ħażin biex isir il-progress irridu dejjem intellaw livell żgħir ieħor. Naħseb għallum lablabt biżżejjed, hekk kif issa deħlin għal min qed jara dal-video meta qed nirrekordjah, hekk kif deħlin wara perjodu ta' holidays, tajjeb, jien għandik parir issa llum qabel għada jekk jista' jkun, tara inti fix-xin ħad tipprepara l-ikel jew tara minn fejn ħatibda ġġib l-ikel tiegħek jekk is-saħħa id-dera kif tiffunzjona li hija importanti u anka iddaħħal imqar darbtej idealment 3, forsi anka 4, nofsija kollox ta' exercise fil-ġimgħa kif nagħmlu aħna in New Better Life kemm in-naxxar jew inkella anka online mid-dar matul il-ġurnata ta' ħini differenti varjati ħafna jibdew pereżempju fis-6:20 ta' filgħodu, ikun hemm fis-6:30 ta' filgħodu, fit-8:30 jew fid-9 ta' filgħodu, fit-3:30 fis-6 jew fis-7 ta' filgħaxija. Live online mid-dar jew inkella mill-istudju tagħna in-naxxar jew saħansitra hemm min anka jarhom recorded għax nirrekordjawhom kuljum ħalli dak li jkun jista' jarhom u jagħmilhom fix-xinu komdu għalih jekk l-ebda ħin just in case ma jgħod għalih. U daw il-sessions intik parir li tippjanhom tgħid jiena ħanagħmel pereżempju it-tlieta l-ħamis u s-sibt. Pjanhom kif qed tippjana fix xi ħadd wassal it-tfal il-privat, fix xi ħadd iġbor it-tfal mill-iskola għax those who fail to plan to fail jgħidu bl-Ingliż. Huwa saying importanti ħafna. Tħalli qatt li l-exercise tajt ħalles il-faċendi ara u nagħmlu jew ħanara x'għandi llum u nara nsib xans għax ma jsir qatt. Dak li mhux pjanat aktarx ma jsir qatt. U qabel ma taqbadni aktar xita u nsir fellus, nixtieq nawguralek is-saħħa u l-ġid u jekk nista' ngħinek f'xi ħaġa jiena Mattejus Grasso minn New Better Life tista' tikkuntattjani anka direttament fuq Facebook, Messenger, jew inkella via SMS ara l-bżonnijiet tiegħek bħalissa kull meta aħna ikunu għaddew jew ħajgħaddu l-holidays jibda ir-rush tan-nies ngħidulu, jibdew il-peak seasons tagħna u aħna anka b'mod normali ma ndaħlux ħafna nies għal raġuni li dejjem nemmnu f'dik is-sens ta' familja li nsiru nafu ħafna lil xulxin mhux xi ħaġa tal-massa li ħadd ma jaf il-ħadd tajjeb. Aħseb wara f'daw il-peak seasons kemm huwa aktar importanti li taħsiblu kmieni kemm jista' jkun. Nistgħu ngħinuk mandana. Niltaqgħu għal